Inselmilkom u nistedinkom għal 145 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-ħadd għandna tkomplija tal-Vanġelu illi seħħ fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu. Il-ħadd li għadda smajna lil Pietru jistqar b'fidi kbira inti l-Messija bin Alla il-ħaj. U jekk tiftakru tajjeb, Ġesu jfaħħar il-fidi ta' Pietru u jurih ir-rwol li kellu jkollu u dawk li kellhom jiġu warajh fil-Knisja. Ġesu jħabbar x'tip ta' Messija kellu jkun. Messija ta' tbatija, mhux Messija tal-glorja, jew Messija politiku, jew Messija li jġorr jew jagħti l-unuri ta' din id-dinja, imma Messija li kellu jingħata fil-imħabba, fid-tbatija, fis-sofferenza, għal-fidwa tal-bnedmin kollha. Għal darb'oħra huwa Pietru li jirreaġixxi għal din it-tħabbira, għal din l-ewwel tħabbira tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Ma jkun qatt mulej li dan jgħaddi minn għalik. U dak Pietru illi laqa it-tifħir ta' Ġesu ftit minuti qabel f'daqqa waħda jaqla anki ċanfira minant il-mulej. Itlaq minn qudiemi ja xitan. Quddiem Pietru illi jagħti vuċi li t-tiġrib tax-xitan ma jkun qatt mulej li dan jgħaddi minn għalik. Ekku, quddiem dan it-tiġrib Ġesu jwissi lil Pietru, ibedu minnu. Kemm kien diffiċli għal Pietru għall-apostli jilqgħu Messija ta' tbatija. U ovvjament fost il-ħafna raġunijiet hemm il-fatt li jekk hu kellu jkun Messija ta' tbatija, Pietru u sħabu fehmu li anki huma bħala dixxipli kellhom jgħaddu mid-tbatija, kellhom jieħdu sehem minn dan il-misteru ta' tbatija tal-imgħallem tagħhom. Imma Ġesu jingħata għalina. Ġesu joffri id-tbatija tiegħu għal-fidwa tal-bnedmin. U propju f'din lotja ta' mħabba sal-estrem, sal-aħħar qatra ta' demmu, li Ġesu jista' jkun verament bin Alla, il-Messija, bin Alla, il-ħaj. Ejjew nilqgħu il-Messija ta' tbatija, speċjalment il-Messija li xi kultant jitlobna imbagħtu miegħu fil-ġrajiet sempliċi u żgħar tal-ħajja tagħna. Id-tbatija tagħna maquda ma' tiegħu hija tbatija li tista' tagħmel il-ġid. Tbatija li tifdi. Tbatija li ddaħħalna f'sehem sħiħ mal-misteru u l-persuna tal-imgħallem tagħna, Kristu l-Mulej il-Feddej. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-slim tiegħu.